L-Awtorità tal-Artijiet nedit skema ġdida li permezz tagħha qed taġġorna r-raġunijiet li għalihom tista' taċċetta li jinbidlu jew jitneħħew kundizzjonijiet li kienu saru meta proprjetà tkun ġiet trasferita mingħand il-Gvern, l-Awtorità tal-Artijiet jew ftehim li kien sar mal-Knisja. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella spjega kif din l-iskema li m'għandix terminu ta' skadenza tindirizza ċnus u kuntratti li kien fihom kundizzjonijiet li kienu japplikaw dar u li llum m'għadhomx jagħmlu sens. Uħud mill-kundizzjonijiet imorru lura snin twal. Irridu sistema fejn dawn il-kundizzjonijiet fil-kuntratti jkunu jistgħu jinbidlu. Kontra ħlas li ma jkunx għoli ħafna, ikun ġust u dak li jkun jista' jmexxi biex forsi jitrasferixxi, biex forsi jaqleb il-proprjetà fuq it-tfal, jew jieħu self mill-bank fuqu, dejjem inħassi ħtieġa li jkun hemm skema li tiddilja ma' dawn l-affarijiet b'mod effiċjenti. Skont l-avviż legali li daħal fis-seħħ fit-23 ta' Awwissu, il-valur għall-emenda jew ir-revoka ta' kundizzjoni fil-kuntratt oriġinali ta' beħ jew ċens għandu jiġi stabilit mill-awtorità skont jekk is-sit huwiex ikbar jew iżgħar minn 1500 metru kwadru. F'każ li waqt il-verifika tal-applikazzjoni jinstab li l-kundizzjoni tiġa nkisret, l-applikant ikun suġġett għal penali amministrattiva ekwivalenti għal kwart tal-valur determinat għal kundizzjoni relattiva. Tibdil jew tneħħija ta' kundizzjonijiet mhux se jkun jista' jsir meta proprjetà tkun inkisbet b'riżoluzzjoni parlamentari, b'tender jew bi proċedura ta' tender jew birkant. Il-Ministru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi għalli din l-iskema indirizza talbiet li kienet qed tirċievi l-awtorità. Il-Ministru semma wkoll x'inhuma l-każijiet li qed jiġu esklużi minn din l-iskema. Fosthom tibdil fit-titlu, tibdil għad-data ta' reviżjoni taċ-ċens, tibdil fl-ammont tal-pagamenti taċ-ċens jew tibdil fit-terminu ta' meta jiskadi ċ-ċens.